church trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna, jew nitħejjew tajjeb għal din il-qudiesa. Ħafna drabi fil-qudiesa nitolbu għal persuni oħrajn. Illum nixtieq li nitolbu għalina li qegħdin nipparteċipaw f'dil qudiesa biex l-Ispiritu Qaddis ta' Alla jiġġedded fina, itina l-erf meħtieġ ta' kif għandna nitkellmu, ta' kif għandna naħsbu, ta' kif għandna nġibu ruħna x'għandna niddeċiedu. Għax aħna wkoll għandna bżonn l-għajnuna tal-grazzja ta' Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena nibħ ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-emil u billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbuk mulej li l-grazzja tiegħek dejjem tqandqalna u tieqaf magħna, tħeġġiġna biex inkunu l-ħin kollu meħdija b'emejjel tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, issa l-ġustizzja ta' Alla deret mingħajr il-liġi, qatt li l-liġi u l-profeti jixhdu għaliha. U din il-ġustizzja ta' Alla u li Alla jagħti permezz tal-fidi f'Ġesu Kristu lil dawk li jemmnu, bla ma jażel bejniethom. Il-bnedmin kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja ta' Alla. Għalhekk issa huma jkunu ġustifikati bil-grazzja tiegħu li jagħtihom minn rajħ permezz tal-fidi li jemmnu f'Ġesu Kristu. Lilu Alla qiegħdu sagrifiċċju ta' tpattija għal maħfra ta' dnubiet għal dawk li jemmnu bih u dan bis-saħħa ta' demmu. U b'hekk Alla issa juru l-ġustizzja tiegħu waqt li fl-immoddi għal għajnejh għad-dnubiet li saru fi żmien li kien jistabar bihom. Ried iva juri l-ġustizzja tiegħu f'dan iż-żmien ħalli juri li hu ġust u jġustifika wkoll lil min jemmen f'Ġesu. Biex mela jista' wieħed jiftaħar, m'hemmx biex. U bis-saħħa tal-liema liġi tal-opri? Le, iżda bis-saħħa tal-liġi tal-fidi. Għax aħna għandna fehma sħiħa li l-bnedmin ikunu ġustifikati permezz tal-fidi mingħajr l-opri tal-liġi. Forsi Alla u Alla tal-Lud biss, mhux tal-pagani wkoll? Iva, tal-pagani wkoll. Alla u wieħed. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għas-salm ngħidu flimkien, għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra flimkien. Għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Min iħlar tinsejjaħlek mulej, isma' Sidi l-leħen tiegħi. ħajkunu widnejk miftuħa jien u nitlob bil-ħniena flimkien għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra.
Jekk taħtijiet inti tagħti każ mulej, Sidi, min jista' jżomm sħiħ. Imma għandek hemm il-maħfra biex hekk inqimuk fil-biża' tiegħek flimkien għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jien lill-mulej nistenna u ruħi f'kelmtu tittama, tistenna ruħi lil Sidi aktar mill-assies għas-sebħ. Flimkien għand il-mulej hemm it-tieba u l-fidwa għandu bil-kotra. Jien u triq il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-mulej qal: ħażin għalikom intom tibnu l-oqbra tal-profeti li qatlu missirijietkom u bekk tagħtu xhieda ta' kull ma għamlu missirijietkom u turu li taqblu magħhom għax huma qatluhom u intom tibnulhom l-oqbra. Kien għalhekk li l-erf ta' Alla qal: jien nibgħatilhom profeti u apostli u huma joqtlu jippersegwitaw lil xi wħud minnhom. U hekk dan in-nisel ikollu jagħti kont ta' demm il-profeti kollha li nxteret sa mill-ħolqien tad-dinja, ibda mid-demm ta' Abel sad-demm ta' Zakkarija li qerduh bejn l-altar u s-santwarju. Iva ngħidilkom dan in-nisel ikollu jagħti kont. Ħażin għalikom intom l-orrief tal-liġi, intom ħtaftu il-muftieħ tal-erf biex imbagħad intom stess ma tħalltux u żammejtu lura lil min rid jidħol. Meta Ġesu ħareġ minn hemm, il-kittieba u l-Fariżej bdew irossuh kemm jifilħu b'mistoqsijiet fuq ħafna ħwejjeġ u jonżbuh biex jaraw jaqbdu xi ħaġa minn fommu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Kif smajna fil-Vanġelu li għadna kemm rajna, tissemma ħafna din il-kelma erf, orrif. U għalhekk illum qegħdin nitolbu b'mod speċjali f'dil qudiesa għal kull wieħed u waħda minna. Dejjem jonqosna il-bżonn li nikbru fl-erf permezz tal-Ispirtu Qaddis ta' Alla. Dejjem nistgħu ntejbu. U l-Vanġelu tal-lum li fih 4 paragrafi itina 4 affarijiet li rridu nkunu attenti għalihom. L-ewwel waħda. Ġesu hawnhekk qiegħed jgħid lil-nies ta' żmienu lil dawk li qatlu li missiriethom qatlu l-profeti. Idhom isma' għodu attenti, tantx taqblu ma' missirijietkom, tantx kif jgħidu bil-Malti tagħmel il xi ħadd Alla tiegħek. Għaliex jekk dak li inti tant qed tfaħħar u tant qed taqbel miegħu għamel xi ħaġa ħażina u din xi ħaġa ħażina kienet kbira wkoll u sostanzjali, missirijiethom qatlu lill-profeti, qatlu lil dawk li kienu qegħdin iwaslulhom il-kelma ta' Alla. Allura inti se tispiċċa qed tiġi taqbel anki mal-ħażen li jagħmlu missirietek, li jagħmlu l-persuni ta' qablek. U allura din nrid noqogħdu attenti aħna lil min infaħru lil min neżaltaw, ma' min inkunu, ma' min naqblu, għaliex jekk dak li jkun għamel xi ħażen u forsi ħażen gravi għax ħażen kulħadd jagħmel. Ħażen gravi jien inkun qisni qiegħed napprova anki id-deċiżjonijiet ħżiena il-ħażen li jagħmel ħadd ieħor. U hemmhekk irdu noqogħdu attenti bħala nsara. Ma nagħmlu l-ħadd Alla tagħna. Alla tagħna wieħed hu u lilu biss irdu nagħtu priorità u lilu biss irridu nqimu.
It-tieni paragrafu itina ħaġa oħra li rridu nkunu attenti għaliha, illi hawnhekk qiegħed jgħid illi dawk kollha li jippersegwitaw lil dawn il-profeti, il-ħażen tagħhom għandu konsegwenzi. Bħalma ġieli riflettejna bejnietna, id-dnubiet tagħna għandhom il-konsegwenzi. Il-ħażen għandu l-konsegwenzi tiegħu. U forsi anki għandna ħafna eżempji fid-dinja u fis-soċjetà ta' madwarna fejn meta inti twarrab lil Alla u twarrab dak illi huwa etikament tajjeb u twarrab ir-rispett lejn id-dinjità tal-bniedem, tagħmel ħafna żbalji u żbalji iġibu żbalji oħrajn. U allura hekk irridu nkunu attenti wkoll għaliex għandna dawn il-konsegwenzi tal-iżbalji. Illi xi kultant dal-konsegwenzi anki jimxu minn nisel għal nisel, minn ġenerazzjoni għall-oħra. U aħna rridu nkunu kapaċi inwaqfu il-ħażin anki ta' dawk ta' qabilna. Aħna rridu nkunu kapaċi anki nwaqfu il-ħażin li stajna minna anki fl-istorja personali tagħna. Aħna rridu nkunu kapaċi nwaqfu il-konsegwenzi ħżiena tal-ħażen tan-nies kontemporanji, tan-nies li qegħdin jgħixu fi żminijietna madwarna wkoll. Però hemm ħaġa li tista' sserħilna il-kuxjenza tagħna. U din hija li kulħadd se jagħti rendikont tal-emil tiegħu. Ġifieri jien ma nistax nagħti rendikont ta' persuna oħra, il-persuna l-oħra responsabbli hija għal dak li qed tagħmel. Jien se nagħti rendikont quddiem Alla ta' dak li qed nagħmel jien fil-ħajja tiegħi. U allura jekk jiena bl-erf ta' Alla qed ngħaddilek kelma u suġġeriment biex tieqaf tagħmel il-ħażin, kemm jekk tismani u kemm jekk ma tismanix dik biċċa tiegħek. Jien l-importanti kif qed ngħix jien. Għaliex kollha kemm aħna rridu nagħtu rendikont tal-ħajja tagħna u nispera li fil-kont ikonna bilanċ u mhux ikonna dejn tajjeb għax id-dejn mhu tajjeb għal ħadd. U jekk inkunu sinċiri quddiem Alla kollha għandna d-dejn, kollha għandna x'nirrenġaw u kollha għandna għal xiex aħna impattu anki għal ħażen illi stajna wettaqna aħna stess. It-tielet paragrafu imbagħad idur lejn l-orrif tal-liġi, l-orrif ta' dak iż-żminijiet, in-nies illi jippritkaw, in-nies illi jgħallmu, in-nies illi jgħidu l-ħadd ieħor x'għandu jagħmel u x'għandu jsir. U lil dawn ukoll Ġesu jiġbdilhom l-attenzjoni. U jiġbed l-attenzjoni lilna biex inkunu attenti minnhom ukoll. Għax lil dawn l-orrif jgħidilhom intom tgħidu l-ħadd ieħor x'għandu jagħmel. U mbagħad la tagħmluh intom. U laqqas tħallu lil min jiġib ruħu sew. Jiġifieri ġieli smajnija u ġvera l-ewwel tittati eżempju u mbagħad titkellem. Illi inti trid tmexxi l-ħadd ieħor iktar bl-eżempju milli b'dak li tgħid. Imma attenti wkoll kemm għal dawn in-nies li jgħidu ħafna kliem u mbagħad jgħixu differenti. U kemm anki għalina meta aħna nitkellmu u ngħidu ħafna affarijiet lil ħadd ieħor imma aħna ma wettquhomx. U allura tajjeb illi nkunu attenti wkoll illi ma nkunux ta' tfixkila għal xulxin. Ir-raba' u l-aħħar paragrafu tal-Vanġelu tal-lum, Ġesu wkoll jgħaddi minn persekuzzjoni, minn nies illi kienu jmorru jsaqsuh u jrossu fuqu biex jagħmlulu mistoqsijiet, jisfurzaw tweġibiet minn għandu ħaj jippruvaw jonżbuh u jaqbduh f'xi kelma. Forsi aħna ma jkunniex daqshekk minn dawn l-esperjenzi, imma iktar ma tkun pereżempju persuna li qed taħdem fil-pubbliku, iktar ikollok min jiġri warajk biex jagħmellek il-mistoqsijiet. Iktar ikollok forsi min anki l-intenzjonijiet ikunu jew intenzjonati tajbin, jew mistoqsin intenzjonati biex jonżbuk ukoll. X'inhuma t-tajbin? It-tajbin hija biex nagħtu informazzjoni u nfehmu lin-nies. Il-ħżiena huwa biex naqbdek f'xi kelma u ndur kontrik. U allura rridu nkunu attenti anki jekk aħna niġu f'sitwazzjoni illi jkun hemm min qed jimbuttana qed jisfurzana biex ngħidu xi ħaġa. Jekk hemm bżonn ma ngħidu xejn. Jekk hemm bżonn għal mistoqsija li ssir nagħmlu mistoqsija oħra lura. Jekk hemm bżonn inwieġeb mingħajr ma nkun wieġibtek. Għax indu ngħid li l-mistoqsija ma kinitx sinċiera, il-mistoqsija ma kinitx biskop tajjeb,
imma kien biskop biex tipprova tonsobni ħatara x'se ngħid u mbagħad tuża dak li qed ngħid kontra tiegħi stess. Ejjew għalhekk inkunu attenti minn dawn l-erba' affarijiet illi Ġesu qalhom lin-nies ta' żmienu. Imma għadhom japplikaw jgħoddu anki għalina biex noqogħdu attenti kif inġibu ruħna, x'ngħidu, x'nagħmlu fil-ħajja personali tagħna. U għalhekk fil-bidu tal-Qudiesa u f'dil Qudiesa qed nitolbu għall-erf ta' Alla. Nitolbu l-Ispirtu Qaddis jagħtina l-erf, ħankunu nafu x'għandna ngħidu u x'għandna niddeċiedu f'kull ċirkustanza tal-ħajja tagħna. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Ejjew issa flimkien nresqu it-talb tagħna u għallen dejjem tibgħat fil-Knisja profeti ġodda u rija triq li trida tieħu u għatija l-qawwa li timxija b'fiduċja u b'serenità nitolbu. Smana nitolbuk mulej. U għallen dejjem qrib il-mixja tal-bniedem fid-dinja saħħaħ l-impenn ta' kull min qed ifittex kif jeleb il-ħażen ta' żmienna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għal inti għamilt is-salib ta' Kristu il-qalb tad-dinja, iġbor fl-ewda mqazza it-tiġrib u id-batija ta' min anke illum qed jagħti ħajtu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għal inti twajjeb u ħanin ma' kulħadd, għati lilna l-koll li nuru ħniena u tjieba maħutna il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U għalla missier li fibnek Ġesu issejħilna biex inkunu qaddisa fl-imħabba, għatina li narfu l-kobor ta' din is-sejħa u għenna nejxuha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej it-talb u l-offerti li qegħdin jagħmlulek il-fidili tiegħek biex għall-qima li qegħdin nuruk fis-servizz tagħna ngħaddu għall-glorja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-Anġlu b'fer kbir infaħruk u flimkien intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra li xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-isqfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien u bil-qalb ngħidu t-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħaresx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Il-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna l din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija
Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu l-kobor tiegħek biex bħalma inti tajjixna bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek, hekk ukoll tagħtina sehem min-natura tiegħu ta' Alla bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Nixtiequ ninfurmawkom li s-seba' edizzjoni tal-ktieb Kelma ta' Ħabib li huwa ġabra ta' omeliji u messaġġi tal-Arċisqof Charles Scicluna issa jinsab għal bejgħ. Dan il-volum huwa mżejjen b'ritratti bil-kulur meħuda waqt diversi attivitajiet djuċeżani. Permezz tal-kelma tal-Arċisqof, dan il-ktieb huwa xhieda ħajja ta' fidi u impenn soċjali. Min jixtieq jordna dan il-ktieb u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Illum qegħdin nagħmlu l-festa bħalma nagħmlu kull 29 ta' Settembru lill-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael. Il-missjoni tagħkom daqskemm hija essenzjali hija diffiċli. U allura għandkom bżonn ukoll il-protezzjoni, il-ħarsien ta' Alla, tal-Arkanġli u anke tal-Istat. Kunu għafu li intom strumenti mhux biex tweġġgħu il-proxmu imma biex tgħinuh jgħix ħajja aħjar. U allura nitlob fuqkom il-fejqan u anke li jkollkom is-sapport neċessarju biex tkomplu x-xogħol tagħkom u mix-xogħol tagħkom toħorġu sostnuti mhux inkisra. Għalhekk nitolbu llum il-protezzjoni tal-Arkanġli Mikiel, Gabriel u Rafael u nitolbu wkoll fuq pajjiżna f'din is-sena ta' grazzja id-don ta' rikonċiljazzjoni, tal-maħfra u tas-sikurezza. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek.
L-ewwel misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja l-Missieru lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa,
u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna tal-Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbierak il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-għid. Missierna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marjum Malla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina. Slima lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, o pija, u ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum,
Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza ċebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li ziet nadifa. Itlob għalina. Om li ziet safja. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun intlajnu natana kontra l-ħażin u tnassis tad-demonju. Iraznu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa fil-qawwa fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispiriti żiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U għalli li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.